L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tad-Dewteronomju. Mosè kellem lill-poplu qal: Ibża mill-mulej Alla tiegħek, billi int, ibnek u binibnek tħarsu dejjem il-liġijiet u l-kmandamenti kollha tiegħu li jien qiegħed nagħtik biex ikollok għomor twil. Isma', o Iżrael, u ħu ħsieb għamilhom biex ikollok il-ġid u toktor ħafna bħalma wieħed il-mulej Alla ta' missirietek li jagħtik art tnixxi ħalib u għasel. Isma', o Iżrael, Alla tagħna il-mulej waħdu. Ħobb mela lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'saħħtek kollha. Żomm f'qalbek dan il-kliem u dawn il-kmandamenti li qiegħed nagħtik illum. Il-klama tal-mulej. Salm responsorjali. Inħobbok mulej, qawwa tiegħi. Inħobbok mulej, qawwa tiegħi. Il-mulej blata tiegħi, fortizza u ħellies tiegħi. Inħobbok mulej, qawwa tiegħi. Alla tiegħi, sur tal-ken tiegħi u tarka tiegħi, qawwa tas-salvazzjoni tiegħi u ken tiegħi. Insejjaħ il-mulej li juta min ifaħru u nkun meħlus mill-għedewwa tiegħi. Inħobbok mulej, qawwa tiegħi. Ħajj il-mulej, imbierek hu il-blata tiegħi. Ikun imfaħħar Alla tas-salvazzjoni tiegħi u jkabbar ir-rebħ lis-sultan tiegħu, juri mħabbtu mal-midluk tiegħu. Inħobbok mulej, qawwa tiegħi. It-tieni qari. Qari mill-Littra lil-Lut. Ħuti, dawk tal-imoddi kienu jsiru qassisin fatt kbir għax minħabba fil-mewt ma jkunux jistgħu jibqgħu għal dejjem. Imma Ġesu, billi jibqa' għal dejjem, għandu saċerdozju li ma jintemm qatt. Għalhekk ukoll huwa jista' isalva għal kollox lil dawk li bih jersqu lejn Alla. La darba hu jibqa' għal dejjem ħaj biex jidħol għalihom. Dawnu ta' bilħaq il-qassis il-kbir li kien jotta lina, qaddis, innoċenti, safi, maqtuħ mill-mitembin, merfuħ il-fuq mis-smewwiet, li ma għandux bżonn bħal qassisin il-kbar l-oħra joffri kuljum is-sagrifiċċju l-ewwel għad-dnubiet tiegħu stess, imbagħad għad-dnubiet tal-poplu. Dan huwa għamlu darba għal dejjem meta offra lilu nnifsu. Għax il-liġi tqiegħed bħala qassisin il-kbar bnedmin li huma dgħajfa. Iżda l-kelma tal-ġurament li ġiet wara l-liġi tqiegħed iben liġi magħmul perfett għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien wieħed mill-kittieba resaq fuq Ġesu staqsih: Liema wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel? Ġesu wieġbu: L-ewwel wieħed huwa dan. Isma' Iżrael, il-mulej Alla tagħna mulej wieħed hu. U int għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni hu dan: ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Qallu l-kittieb: Sewwa qiegħed tgħid Mgħallem, għandek raġun tgħid li wieħed hemm u li ma hemmx ieħor ħliefu. Iva li tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha, u li tħobb lil għajrek bħalek innifsek huwa aqwa minn kull sagrifiċċju tal-ħruq
u mis-sagrifiċċji kollha. Ġesu meta rah kemm kien wieġeb bil-għaqal, qallu m'intix il-bogħod mis-saltna ta' Alla. U ħadd ma kellu l-ħila jistaqsi iżjed. Il-kelma tal-Mulej.